220 tfajla ta' inqas minn 16-il sena fl-aħħar 4 snin u nofs ħarġu tqal. Fl-istess ħin iżda waqt fl-2008 kien hemm 74 każ ta' tfajli taħt is-16-il sena illi ħarġu tqal, dan in-numru niżel għal 27 din is-sena. Din l-informazzjoni ngħatat mid-Direttur Ġenerali fid-Direttorat tas-Servizzi Edukattivi Mixlin Xiberras waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet tal-Familja illi jiddiskuta tqala fit-teenagers. Xiberras saħqet fuq il-bżonn li tfajliet li jħorġu tqal ma jitħallewx isiru dipendenti fuq is-servizzi soċjali. Semmit ukoll il-ħtieġa li tfajliet li jħorġu tqal jiffaċċjaw din ir-realtà ġdida flimkien mas-sieħeb tagħhom. Fil-laqgħa qal li l-persentaġġ ta' tfajliet teenagers li jkomplu jistudjaw wara li jkunu ħarġu tqal huwa wieħed baxx. Intqal ukoll li jkun żball jekk wieħed jaħseb li jiżżgħażagħ fl-iskejjel sekondarji mhumiex attivi sesswalment għaliex hemm numru minnhom illi fil-fatt huma. Sandra Cortis, Service Manager Servizzi Edukattivi Psikosoċjali, tkellmet fuq il-bżonn li f'dan il-qasam is-servizzi għandhom ikunu iktar personalizzati għaliex kull tfajla għandha storja differenti. Iżjiedet li l-problema ta' tfajliet teenagers li joħorġu tqal ser tibqa' teżisti, iżda dejjem tista' tingħata iktar għajnuna fuq prevenzjoni waqt li jekk tfajla toħroġ tqila għandha tkun mejjuna biex taċċetta l-ħajja ġdida tagħha.